tal-aħħar darbtejn meta kellimtkom provajt nurikom kif il-Bibbja tiddeskrivina bħala midinbin. Bħala ħlejja illi prattikament ħadnija kontra Alla u ma rridux nafu bil-liġi tiegħu. Nies ħatja, nies ikkundannati allura, nies li huma bil-mingħajr tama għalkemm dan it-tarif kif aħna ninsabu taħt il-saħta tal-liġi miksura, ovvjament mhux kulħadd jammettiha, però il-Bibbja hekk titkellem. Titkellem dwar kif Alla għandu dritt illi jikkundanna n-nies kollha. Jikkundanna l-bnedmin kollha illi twelidna ġejna f'din id-dinja fi xbija ta' Adam u allura inklinati lejn kull ħażen. U it-tajjeb ver mhux biss ma nafux nfittxuh, imma qas irridu nfittxuh. U allura l-Alla prattikament iwarbuh. Dan titkellem dwar in-nies apparti mill-grazzja tal-Alla. L-umanità sħiħa waqgħet f'Adam u allura qiegħda taħt is-sentenza tas-saħta u l-mewt eterna. Ġifieri Alla li kieku jrid u li kieku hekk jiddeċiedi kien ikun ġust u ħadd ma jkun jista' jipponta sebgħu lejh u jakkużah b'xi ħaġa, kien ikun ġust illi jibgħat lil kulħadd fl-infern fi pwieni interminabbli għall-eternità kollha. Dan huwa l-dritt tiegħu u infatti il-Bibbja tafżana dwar il-ġudizzju finali fejn jgħidilna illi qatt jasal dak il-jum fejn il-mejtin kbar u żgħar qatt jieqfu quddiem Alla. U jinfetħu l-kotba u kull bniedem ikun iġġudikat skont il-ħwejjeġ miktubin fil-kotba skont l-email tagħhom. U naħseb jiena l-kuxjenza tagħna tinfurmana biżżejjed illi apparti mill-grazzja tal-Evanġelju kieku aħna ninsabu fl-istess keffa, fl-istess massa ta' umanità mitlufa. Kull min ma nstabx miktub fil-ktib tal-ħajja kien mitfuħ fl-għadira tan-nar. Alla ċertament qatt jeżerċita dan id-dritt tiegħu illi ikun ġust ma' kulħadd. U għalkemm bħalissa forsi l-ġustizzja tiegħu hija xi ftit jew wisq moħbija fil-fatt li l-ħażin il-bniedem li m'għandux il-biża' tal-Alla ħafna drabi jirnexxi. U l-bniedem ġust li jħobb l-Alla ħafna drabi huwa kalpestat, mormi u jbagħti fid-dinja. Però il-Bibbja tassigurana illi qatt jasal dan il-jum fejn Alla jissettilja l-kontijiet ma' kull individu. U aħna ġen nirrepeti illi Alla jkun ġust. Alla jkun ġust. Għandu dritt li kieku ma introduċiex il-pjan tas salvazzjoni tiegħu li ċertament kulħadd jispiċċa fl-abbissi tal-infern. Meta il-ġudizzju tal-Alla jidher, il-qaddisin fis-sema infatti fil-Apokalissi 19 jgħid illi jifirħu għaliex jgħidu s-salvazzjoni u l-glorja u l-ġieħu s-seta. U ma lill-Alla il-mulej Alla tagħna għax veri u ġusti huma ġudizzi tiegħu. Għax għamel ħaq mill-mara tad-dnub il-kbira li kienet tħassar l-art biż-żena tagħha u tħallas tad-demm tal-qaddejja tiegħu imxerret f'idejha. U mill-ġdid qalu ħalleluja u d-duħan tagħha jitla għal dejjem ta' dejjem. Ħalleluja qegħdin nifaħru l-Alla tal-li huwa ġust. U rridu nfittxu nitgħallmu illi qablilna nkunu fuq in-naħa ta' Alla u nżommu miegħu fil-ġudizzji tiegħu. Alla huwa ġust bħalma Mosè għallem lill-poplu Iżraelita mill-antik kif għandhom ifaħru lill-Alla, jiena nniedi isem il-mulej. Għatu ġieħ lill-Alla tagħna u l-blata emilu huwa perfett. Qatt m'għandu jgħaddina li ċken dubju illi l-emil tal-Alla xi qatt ta' Alla huwa forsi nieqes mill-perfezzjoni. Emil huwa perfett għax ġusti huma traqati kollha. Alla ta' kelmtu u bla ħażen ġust u rettu. U din għandha tkun il-punto di partenza tagħna. Minn hawnhekk ħanibdew. Alla ċertament huwa
ġust. F'kull ma jagħmel aħna ngħidu jagħmel kollox sew. Jagħmel kollox sew, anzi ola mill-mistennija tagħna. Ola mill-mistennija tagħna. Alla huwa mħallef ġust. Abram meta appellalu qabel ma erret il-Sodoma u Gomorra, Abram qallu jaqgħu l-imħallef tal-art kollha ma jagħmilx is-sewwa, iva. Alla dejjem u infallibilment jagħmel is-sewwa. Alla qiegħed jafżana, qiegħed jgħidilna li apparti minn Kristu, apparti mill-Evanġelu tiegħu, kulħadd jinsab ikkundannat. Infatti waħda mill-iskopijiet għalfejn Alla tagħna l-liġi tiegħu. Ovvjament Alla tagħna l-liġi tiegħu biex nobduha. Imma difatti ħadd ma jibdija perfettament. U allura waħda mill-iskopijiet Rumani 3 vers 19 jgħidilna li Alla tagħna l-liġi sabiex kull fom jintebaq. Ġifieri inti tagħlaq ħalqek quddiem Alla u waqqas biss tipprova tiddefendi lek innifsek. Sabiex kull fom jintebaq u d-dinja kollha issir kolpevoli quddiem Alla, ssir ħatja quddiem Alla. U nsiru nafu li aħna ħatja. Għax hemm differenza bejn ħati u ma tafx, imma ħati u taf Alla jidġibna f'dik il-pożizzjoni. Ħatja u nafu li aħna ħatja u li kieku Alla jissentenzjana għal pwini eterni tal-infern kienu kun ġust. Kienu kun ġust. U ħaqqu kull tifħir għax kollha dimbu u jonqsu mill-glura Alla. Dinja il-Bibja minn hawnhekk tibda. Il-fatt li l-bniedem dineb, il-bniedem waqa mill-perfezzjoni li Alla ħalqu fiha. Alla ħalaq il-bniedem ġust, il-bniedem żvija, il-bniedem prefera li jgħix mingħajr Alla biex jipprova jsir Alla u għan-nifsu. Kollha dimbu jonqsu mill-glura Alla. U allura kif ukoll tafżana l-Iskrittura il-paga tad-dnub x'inhi? Hija l-mewt. Il-paga tad-dnub jekk inti għamil dnub u x'inhu wieħed ħafna immaterjali, huwa relevanti. Kemm int mitneb. Jekk inti però dnibt il-paga, is-salarju li d-dnub jagħtik inevitabilment huwa il-mewt. Mhux biss mewt fiżika, ma mewt spiritwali, mewt eterna fl-infern. Però ovvjament il-Bibja ma tqafx hawnhekk. Bibja wara li taffermalna u tħallina minn ebda dubju illi Alla ċertament irrot lil kull bniedem skont emilu, tkompli tkellimna dwar il-manifestazzjoni tal-imħabba Alla. Alla wera l-imħabba tiegħu. Alla urina u waslinna l-imħabba tiegħu. Kif? Billi bat l-ibnu uniġenitu, l-iben il-waħdini tiegħu fid-dinja sabiex fih aħna insibu ir-refuġju tagħna. Il-ken tagħna mill-ġudizzju li ċertament se jaqa' fuq din id-dinja. Meta Ġwanni nitkellem dwar l-imħabba Alla, fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 4 u vers 9, jgħidilna b'dan deret l-imħabba Alla għalina. U forsi meta ħajdilna kif deret l-imħabba Alla, ħafna nies għandhom ħabta jippretendu xi ħaġa oħra. Għax jippretendu l-imħabba Alla kif billi żomna b'saħħitna, billi tina x'nieklu, billi għamilna intelligenti, billi ma jdaħħalniex f'saram u aċċidenti u dal-affarijiet kollha u mor twil, dal-affarijiet li ċertament huma barkiet ta' Alla. Huma barkiet ta' Alla u għandhom ikunu apprezzati u rroddu ħajr Alla għalihom. Però Ġwanni jippinpointja il-vera prova tal-imħabba Alla. F'dan deret l-imħabba Alla għalina. Għax hu Alla bat l-ibnu l-waħdini fid-dinja biex ikollna l-ħajja bih. X'tip ta' ħajja? Minn mewt spiritwali taħt il-kundanna Alla, Alla joħroġna minn dik il-qagħda ta' miżerja u kundanna sabiex ingawdu l-ħajja miegħu. Dik il-Bibja sejħilha il-ħajja eterna. U ċo l-għarfien Alla, il-komunjoni Alla. Alla bat l-ibnu appuntu għal dan il-għan biex aħna niksbu il-ħajja bih bil-merti tiegħu. Ikompli versa 10 u jgħid f'dan qiegħda l-mħabba. Mhux għax aħna ħabbejna l-Alla. U ħafna nies hekk jippretendu. Jippretendu li Alla għandu jsalvhom il għaliex prattikament iħobbuh il-Alla. Għandhom ir-raġunijiet trivjali tagħhom. Però le, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax hu ħabna. L-inizjattiva hija tiegħu.
Alla li mhux biss għamel l-ewwel pass imma mill-eternità wkoll fassal pjan sabiex iva iwassal l-imħabba tiegħu lill-bnedmin. Mhux għax ħabbejna l-Alla, ma hu ħabna u bat l-ibnu biex ikun il-mezz tal-maħfra għal dnubietna. Tiftakru il-mezz tal-maħfra x'inhi l-kelma propja tqila? Nerġa' nfakkarilkom il-propizjazzjoni. Xi tfisser? Propizjazzjoni tfisser is-sakrifiċċju illi bih l-għadab jew id-dispjaċir jew il-korla talla jamneħija minn fuqna. Il-fatt li Kristu mit fuq is-salib Alla suwa rikonċiljat mad-dinja tant illi jista' jurina l-favur tiegħu. Jista' jurina l-grazzja tiegħu. Bat libnu biex ikun il-propizjazzjoni għal dnubietna. Ġesu realment u prattikament u l-propizjazzjoni. U ċoħe, meta mit fuq is-salib, is-sakrifiċċju, illi bieħ nistgħu nkunu mill-quwa aċċettati minn Alla, seħ. Wallu l-fiduċja tagħna għandha tkun propjament fih. Meta Nikodemu prova ifittex aktar u jisaqsi aktar u mar jinvista lil Ġesu bil-lejl u bdew din it-taħdita bejnietom. Ġwanni jirrekordja fil-Vanġelu tiegħu kapitlu 3. Ġesu nfakru f'każ Trump li kien ġara fl-antik fi żmien Mosè. Meta il-poplu Iżraelita beda jgerger kontra Alla x'm'għandux ilma u Alla bagħtilhom srieb ħamjin, srieb valenużi. U jgħidlek illi ħafna mill-Iżraeliti mietu mill-gidma ta' srieb. Ħafna mill-Iżraeliti. U n-nies għajtu lil Mosè u għalulu itlob l-Alla għalina, Mosè talab, u Alla għallu għamel qarblu, qiegħed serb tal-bronz fuq u kull min ħares lejh ifieq. Issa il-ħaġa forsi kurjuża hi illi diġà kienu mietu n-nies. Diġà kienu mietu n-nies qabel ma Alla provda r-rimedju. U f'dak ir-rimedju mhux kulħadd gawda minnu, ma biss dawk illi ħarsu lejh. U fiju, bħalma Mosè, olla serb fid-deżert qed jgħidilna Ġesu. Hekk jeħtieġ jitolla bniedem. Ġesu qed jgħidu jiena huwa neċessarju li mmut fuq is-salib biex kull min jemmen fija ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja eterna. Alla provda s-sakrifiċċju, dak is-sakrifiċċju ħajsir ta' benefiċċju, ħangawduh, ħanieħdu, ħanapprofittaw ruħna minnu, meta aħna nilqawh, meta aħna naċċettawh. Bħalma il-lut mid-dumin mis-serb ħarsu lejn is-serb tal-bronz u fiqu minnu fih. Għax għallek ħabb id-dinja illi tal-liba waħdini tiegħu. Ma mifissix li awtomatikament kulħadd se jsalva. Ġwanni komplijajt biex kull min jemmen fih ma jintilefx. Imma jkollu il-ħajja eterna. Is-salvazzjoni ġiet provduta l-fidwa hija realtà. Ix-xogħol tas-salvazzjoni huwa mitmum huwa lest, però ma ħajgawdu kull min jemmen fih ma jintilefx, ċoħ ma jmux l-infern, ma jkollu il-ħajja eterna. Għax Alla ma baċ libnu fid-dinja biex jikkundanna d-dinja. Id-dinja kienet diġà kundannata. Kienet diġà taħt is-sentenza tal-mewt, imma biex id-dinja tkun salvata bih. Dak li jemmen fi Kristu mhuwiex ikkundannat, iżda minn ma jemmenx huwa diġà kkundannat għax m'hemmx fl-isem tal-iben waħdini ta' Alla. Alla urina biżżejjed kemm ħobbna iva ta' ma frankajiex l-istess ibnu ma taħ għalina il-koll. Taħ għalina l-koll. U allura Alla fil-erf tiegħu irid illi dak li ġara storikament fil-Palestina tant sekli ilu. L-istorja dwar Ġesu. Imwieled mill-Verġni Marija li jgħix ħajja perfetta, li għamil mirakli tiegħu, li xandar is-saltna Alla, li kien akkużat fals, mod diġuri ta' parsi, imdendel mas-salib, mitfun wara 3 ijiem ikun irxuxtat mill-mewt.
jitla lura fis-smawiet billi wettaq il-missjoni tiegħu u għad jerġa' jiġi biex jiġġudika lil kulħadd. Din l-istorja li Alla li seħħet realment f'did-dinja tagħna, il-Alla jrid illi tixxandar ma' kulħadd, tixxandar fost il-ġnus kollha. Alla fil-ħinja tiegħu qed jibgħat allura l-messaġġiera ta' din il-bxara min huma dawk li diġà laqgħuha. Ġesu raġuna hekk magħna. Lajtu b'xejn, għatu b'xejn. Bħalma missier bat lili hekk kien ukoll nibgħat lilkom. U allura il-xandir tal-Evanġelju huwa marbut intimament mal-mewt ta' Kristu. Il-mewt ta' Kristu ma tiswiex għal ebda bniedem jekk ma jismax din il-bxara u jilqaħħa bħala is-soluzzjoni perfetta għal każ tiegħu bħala mitneb. Qabel ma Ġesu tala lura fis-smawiet jgħid li d-dixxipli tiegħu jgħidilhom illi il-maħfra l-indiema u l-maħfra tad-dnubiet jixxandru f'ismi fost il-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalem. U intom xut ta' dawn il-ħwejjeġ. Mela l-apostli u sħabhom ma ħarġux jgħidu xi leġġenda jew xi ħrafa biex in-nies jiddevertuhom. Ħarġu jgħidu x'raw bajnihom u x'semgħu bidnihom. Il-fidwa li Alla wettaq permezz ta' ibnu Ġesu. Forsi għalina tinstema stramba kif Alla ta' bilħaq se jsalva biss il dawk li semgħu l-Vanġelu. Tinstema forsi soluzzjoni kif nabat ngħid, inaċċettabbli. Illi Alla limita li hu nnifsu li ħajsalvaw biss dawk li jilqgħu l-Evanġelu tiegħu. L-ewwel Korintin 1:21 Pawli jgħid li Alla fl-erf tiegħu bil-flerf tal-Alla d-dinja berfa ma rfitx l-Alla. Oġbu Alla jsalva lil dawk li jemnu bil-bluwa tax-xandir, bil-bluwa tal-predikazzjoni. U Pawlu jgħid li hija bluwa f'għajnej id-dinja fl-opinjoni u l-fema tan-nies in ġenerali hija bluwa, hija ċuċata. Illi tissuġġerilhom illi Alla se jieħu miegħu il-ġenna lil dawk illi jilqgħu messaġġ. Illi ħadnu fi qlubhom l-istorja dwar ibnu Ġesu Kristu. U għalhekk isejħlu l-bluwa tal-predikazzjoni għax illum iridu elm jew miraklu u l-Griegi ifittxu l-erf. Żewġ kategoriji ta' nies illi Pawlu kien ħabba twiċċu magħhom ta' kuljum, il-Lut illi ħsiebhom bil-mirakli, il-Griegi illi kienu fissati fuq il-filosofija, u Pawlu jgħid la ħambaxxi lil dawn u lanqas lil dawk. Xogħlu kien aħna nxandru l-Kristu msallab. Tfixkil jew skandlu għall-Lut u nnifsu Sawl ta' Tarsu kien tant u tant infixkel. Meta sema d-dixxipli ta' Ġesu jgħidu li Ġesu huwa l-Messija bin Alla ma setax iniżżilha kif spiċċa mislub mas-salib. Huwa il-Ġesu għal-Lut huwa skandlu u għal-Griegi huwa bluwa. Imma għal dawk li huma msejħin hawn hija differenza. Għal dawk li huma msejħin minn Alla bil-omnipotenza u l-grazzja tiegħu. Sew Lutu kemm Griegi, Kristu għal-qawwa tal-Alla u l-erf tal-Alla. Ġifi f'wiċċ dinja illi siba biex tikkalpesta l-eżem ta' Kristu, twarbu, tpoġġi fuq l-istess livell mal-Allat tagħha, aħna qegħdin ngħidu le. Kristu huwa l-liben uniġenu tal-Alla, ġie apposta f'din id-dinja f'sura ta' bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub sabiex jagħmel pattija reali illi bih aħna imqarbin ma'Alla. Il-bluwa tal-Alla hija aktar għarfa mill-bnedmin. U d-djufija tal-Alla, il-fatt li Alla qed isalva nies permezz ta' bniedem imsallab ma'għoda, id-djufija tal-Alla hija iżjed b'saħħitha mill-bnedmin.
U din hija pożizzjoni tagħna, hija pożizzjoni radikali, hija pożizzjoni xokkanti għal nies in ġenerali. Però permezz ta' dan il-xandit tal-Evanġelju, Alla joġbu jiġbed lejh. Alla joġbu illi iqarreb lejh u jagħti l-ħajta dejjem il-dawk illi jemnu dan il-messaġġ. Pawlu qal l-Evanġelju huwa l-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni ta' kull min jemmen. Ta' kull min jemmen. Li tisimgħu l-Evanġelju mhux biżżejjed li tħadnu f'qalbek iva u tistqar il-dak li huwa s-suġġett ewlieni tal-Evanġelju ċoj li Ġesu Kristu hemmhekk tagħmel id-differenza kollha. Però ovvjament nafu illi kull fejn u kull meta jixxanta l-Evanġelju ikun hemm reazzjoni doppja. Bażikament reazzjoni doppja. Nistgħu tlieta jew iżjed meta Pawlu xandar fateni jgħidlek li xuħud hemmnuh, oħrajn qalu nerġgħu nisimgħuk, darb'oħra u oħrajn bdew jiżżuffjettaw bih u jiddieħu bih. Ma pratikament għandek żewġ kategoriji, min jemmen u ma jemmenx. Għax dawk li qalu nerġgħu nisimgħu darb'oħra, għalissa ma nix qegħdin nemmnuk, ma temminx. Bażikament tnejn. Jew fuq naħa tax-xelluk, jew fuq naħa tal-lemin. Jew tilqa, jew tirrofta. Jew temmen, jew tibqa' fin-nuqqas tandiema u fl-ebusija ta' qalbek. Kull meta jixxandar l-Evanġelju hemm din ir-reazzjoni doppja. Reazzjoni doppja prattikament Alla jara l-umanità għalkemm ħallata ballata ta' nies, però prattikament fil-ħsieb ta' Alla hemm żewġ tipi ta' nies. Uliedu u dawk li huma ulied ix-xitan. Dawk li huma fis-saltna ta' Alla, dawk li għadhom barra mis-saltna ta' Alla. Reazzjoni doppja għall-Evanġelju. Dawk li jibqgħu għalkemm jisimgħu l-Evanġelju u forsi wkoll jikkonsidrawh bis-serjetà imma jibqgħu minn ma jemnu, dawn għadhom bil-għada b'Alla fuqhom. Id-dispjaċir tal-Alla, l-korla, r-rabja tal-Alla għada fuqhom għaliex? Għax qegħdin iwarbu lil dak li huwa il-maħtur tal-Alla, il-maħbub tal-Alla, Ġesu Kristu. Dan hu bil-maħbub jisimgħu lilu, dan hu bil-maħbub fih ruħi titaxxaq. Meta l-bniedem jisma' dwar Ġesu Kristu u jibqa' ma jirrokorrix għandu għal maħfra u l-ħajja ta' dejjem, l-għadab tal-Alla jibqa' fuq dak il-bniedem għax qiegħed iwarrab lil Ġesu, il-maħbub ta' Alla. Ġwanni 3 vers 36. Dak li jemmen bliben għandu l-ħajja ta' dejjem. Imma dak li ma jemmenx bliben ma jarax il-ħajja. Iżda l-għadab tal-Alla jammar fuqu b'mod l-aktar ċar. Ġwanni qed jgħid żewġ kategoriji ta' nies, żewġ gruppi. Dawk li jemmnu fl-iben li għandhom il-ħajja ta' dejjem, dawk li jibqgħu fl-inkredulità, dawn l-għadab tal-Alla għadu qiegħed fuqhom. U Ġesu issa li jekk ma temnux li jiena hu tmutu fid-dnubietkom u ċoħet intilfu għall-eternità fl-infern. Min jemmen, min ma jemmenx. Ġwanni jibda l-Evanġelju tiegħu billi jgħid illi Ġesu ġie fi ħwejġu u niesu ma laqgħux. Li xi ħaġa ebda sorpriża, fis-sens illi jekk il-kreatur ġi iżur id-dinja li hu nnifsu ħalaq. U f'din id-dinja l-abitanti tagħha huma nies xewwiexa kontra tiegħu, ma tippretendix li jfirxulu t-tapit l-aħmar. Ma tippretendix li jagħtuh xi merba. Ġie fi ħwejġu u niesu ma laqgħux. Iżda dawk kollha li laqgħuh, mela hemm ftit li laqgħuh. Hemm ftit li laqgħuh. U ngħidu bis-sima, il-maġġoranza fi żmien Ġesu ma laqgħuhx il-Ġesu. Iżrael ħada kontra tiegħu, però kien hemm ftit li laqgħuh, Pietru, Ġakbu, Ġwanni, Mattew, dak in-nukleu ċkejken ta' dixxipli illi Pietru meta tkellem fishom qal illi meta saqsihom min taħsbu illi jien, min tajdu intom li jien. U Pietru qabeż u qal int il-Messija bin-Alla l-ħaj. Ġesu qalu mhux bl-erf tiegħek għadta din, imma missieru fi smawiet illuminak x'għandek tgħid. Meta Ġesu qalilhom tidux tmorru intom ukoll, Pietru qabeż u qal mulejant min immorru int għandek il-kliem ta' ħata dejjem, aħna nemmnu żguri li inti dak il-Kristu.
b'Alla l-ħaj. Ġifieri hemm xi wħud li mhumiex bħal bqija. Hemm xi wħud li jaslu biex jemnu. Dawk kollha li laqgħuh jew li rċevewh tom l-awtorità li jsiru u li talla li dawk li jemnu f'ismu. Li twieldu mhux mid-demm, lanqas mir-rieda tal-ġisem, lanqas mir-rieda tal-bnedmin, iżda twieldu minn Alla. U Ġwanni allura qed jgħidilna li dawk li jaslu biex jemnu għax huma imweldin minn Alla. Imweldin minn Alla. Tafu daqs li tarbija ma twellidx l-anfisha vera. Xi ħadd ieħor wellidha, min wellidha omma. Omma twellid. Aħna Alla sar missierna għax wellidna mill-ġdid. Ġesu Nikodemu qallu dak li twiet mill-ġisem u ġisem. Bl-isforzi kollha tiegħek bħala bniedem, l-aktar li tista' tagħmel huwa ħasen. Imma dak li twiet mill-ispirtu u spirtu. Tistaġib xi ħadd jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ġesu qiegħed Nikodemu u lilna qiegħed jipprova jurina illi apparti mill-ħidma ta' Alla omnipotenti favur tagħna. Nibqgħu f'dik il-kundanna u f'dik il-miżerja tat-tnub. Allura jiena tinsaqsi. Il-fatt li xi wħud jemmnu meta għandek massa waħda ta' umanità illi hija f'għadwa f'avversità hija kontra Alla. Il-fatt li xi wħud jemmnu għaliex jemmnu? U għaliex jemmnu dawk u mhux ħadd ieħor? ċoħe lajn, is-sors tal-fidi, minn fejn tiġi? Nasbija xi ħaġa ovvja illi l-bniedem irid jemmen, jien emmint, int emmint, vera? Hija xi ħaġa nasbina tant evidenti, imma bil-ħila ta' min? Bl-abbiltà ta' min tagħna nfusna, ħalli kieku Alla ħalli fidejna bl-għażla tagħna nemmnu xewla. Ħanibdew minn dawk li jibqgħu ma jemnux. Dawk li jibqgħu għal kemm jisimgħu. U l-Vanġel huwa spjegat lilhom. U semgħu mhux darba, laqas darbtejn, imma ripetutament u jibqgħu ma jemnux. U jmutu fid-dnubietom, it-tort ta' minnu. Il-Bibja titkellem ċarissimu, it-tort huwa tagħhom. U tagħhom biss. U Alla jikkastigahom ġustament għan-nuqqas tan-diema tagħhom u għad-dnub tagħhom. Ġwanni 3, fl-istess konverzazzjoni Ġesu kellu ma' Nikodemu, jkompli jispjegalu jgħidlu li dan huwa il-verdett. Dan huwa hekk qed jara Alla u hekk iddeċida Alla. Illi ġie dawl fid-dinja, Ġesu ġie fid-dinja. U l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl. Għax l-emel tagħhom kienu ħżiena. Ġwanni qed isib il-kolpa, il-ħtija għalfejn ġie d-dawl u l-bnedmin xorta waħda baqgħu fid-dlam għaliex? Għax l-emel tagħhom kienu ħżiena. Ma rridux jafu bid-dawl. Ma rridux jafu bid-dawl. It-tort huwa tagħhom, ikompli jgħid għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl. Ħarġa nsaqsi, ta' min l-ħtija li ma jemminx? Kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl, l-ħtija hija fil-mitneb. Totalment. Dejjem. Min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u lanqas jiġiled dawl biex l-emel tiegħu ma jkunux ikkundannati. U din hija r-reazzjoni li ltaqgħu magħha regolarment. N-nies inwasluhom l-bxara tajba u jirruftawha, jikkritikawha, jarmuha. Ma jridux jafu biha. Għaliex? Għax l-emel tagħhom maħżiena, ta' minnu t-tort narġa' ngħid tagħhom. Il-Bibja dejjem hekk tirraġuna. Imissa dawk li jaslu biex jemnu. Kif? U għaliex jaslu biex jemnu? It-tweġiba sempliċi. Jemnu il għaliex jingħatalhom minn fuq biex jemnu. Ġwan il-Battista jgħidha ċara u tonda. Ħadd ma jista' jirċievi xejn jekk ma jingħatalux minn fuq. Kwalunkwe barka, kwalunkwe grazzja li ħanirċievu nirċievuha minn fuq. Mhux minn nfusna bħalli kieku aħna għandna l-abbiltà illi nersqu jew nfittxu lil Alla.
Pawlu jgħidha ċara ħadd ma jfittex illa l-mem ħadd tajjeb il-kol tħassru il-kol ħarġu barra mit-triq m'hemmx biża tal qudiem għajnihom. Imma l-fatt li minn dawn l-istess nies xi wħud infatti iduru li Alla u jħadnu l-ibnu Ġesu bħala t-tama tagħhom għaż-żmien u l-eternità. Dawn iduru, dawn jesprimi l-fiduċja tagħhom f'Ġesu Kristu għax jingħatalhom minn fuq. U din hija proprjament il-grazzja tal-Alla. Bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi. U dan mhux minnkom infuskom. Talmu riflettu fuq dak li taqraw fl-Iskrittura. Għax naf li din rajtuhom min jaf kemm il-darba u smajtuhom min jaf kemm il-darba. Imma qed jgħidilna dan mhux minnkom infuskom. Il-fatt li intom għandkom is-salvazzjoni, il-fatt li intom temnu bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi, dan mhuwiex minnkom infuskom. Mhux intom illi ħloqtu l-fidi fikom infuskom. Dan huwa don tal-Alla, għotja tal-Alla. Għotja tal-Alla, għotja b'xejn mingħand Alla. Appuntu evidenza tal-imħabba ta' Alla biex jaqadna ma' Ġesu Kristu permezz tal-fidi bħalma il-żarġuna, il-fera maqda mad-dilja tgawdi l-ħajja u tgħix minħabba l-fatt li hija maquda mad-dilja. Filippin 1:29 Pawlu jgħid isemmi żewġ barkiet illi kull Kristjan irċieva mingħand Alla. Ingħatalkom gratwitment għal Kristu, ingħatalkom b'xejn ġifieri, minna ma ħallastu, minna ma kontribwixxejtu. Ingħatalkom b'xejn għal Kristu ġifieri minħabba l-fatt li Kristu miet u rxoxta mill-qabar. Ingħatalkom ta' żewġ barkiet. Mhux biss li temnu fih, imma wkoll tbatu għalih. Ta' xejn straba ħanibdew mill-aħħar waħda, tbati għalih hija barka. Ġesu jgħid meta tkunu persegwitati ifirħu tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Anke dik li aħna nodduha bħala xi ħaġa forsi li nitkaxxu minnha, li nitbżgħu minnha, Pawlu qed dik hija barka mingħand Alla. Inti qed tkun assoċjat, identifikat ma' Kristu l-mislub. Ma' Kristu li kien miċħud mid-dinja. Meta mbagħtu għalih u minħabba fih, Pawlu qal tennew ifirħu ringrazzaw l-Alla. Fil-waqt li titolbu għal dawk illi jagħmlukom ħajjitkom diffiċli biex huma wkoll jikkonvertu. Ma dik hija l-ewwel barka. Ma t-tieni ingħatalkom b'xejn li temnu fih. Ma naħsibx li nistgħu nargumentaw aktar. Ma nistgħu b'xi mod jew ieħor ngħidu illi Alla qed iħallija bħalli kieku fidejn kulħadd, mu qed jindaħal il ħadd, lest li jgħin lil kulħadd jekk juri rida tajba biex idur lejh. Kieku hekk ħadd ma jdur lejh. Kieku hekk kulħadd jinsab fit-triq il-wiesa li tagħti għat-telfin. Il-fatt li xi wħud jemmnu fi Kristu għax hu mod lilhom. Fil-bidu tat-talba tiegħu lill-missier Ġwanni 17, vers 2, Ġesu jgħid bħalma tajtu s-seta, ġifieri lil il-bniedem, tajtu s-seta u tajtu l-awtorità fuq kull bniedem, għawda xejn, fuq l-umanità kollha mill-bidu sat-tmiem. Ġesu għandu l-awtorità fuqna il-koll biex jagħti l-ħajja eterna lil dawk kollha li tajtu. Biex jagħti l-ħajja eterna il dawk kollha li tajtu. Ġesu qed jagħti l-ħajja dejjem permezz tal-fidi tagħna fih il dawk kollha modi lilu l-missi min huma dak kollha dawk li l-Bibja issa jħilhom il-maħbubin tal-Alla. Il-maħbubin dawk li huma reċipjenti tal-ħniena tal-Alla, tal-ħniena speċjali tal-Alla. Illi flok ma ġustament seta kieku ried jikkastighom mal-bqija fl-infern. Alla ħelisom minn dik il-kundanna u ħelisom għax ritu. Għax hekk oġob lilu. U ħelisom għax Alla huwa imħabba li ma bħala. Dana din l-istampa li qed nipprova nagħtikom hija propjament l-iżvolġiment tal-pjan etern tiegħu. Alla għandu dal-pjan li jrid juri l-ġustizzja tiegħu, jrid juri l-mħabba tiegħu, jrid juri l-erf tiegħu, jrid juri l-attributi kollha tiegħu. Fil-ġrajja tal-umanità. U aħna hawnhekk parti minn dawk in-nies
illi aħna trofej tal-grazzja tiegħu. Fil-ġenna il-poplu tal-Alla se jkun prova konkreta li tista' tara u tmissa ta' kemm Alla jaf iħobb. Ta' kemm Alla jaf iħobb. U dak fl-infern ta' kemm Alla huwa ġust. Ġust. U għandu jkun infaħħar ukoll għall-ġustizzja tiegħu. Alla jopera l-ħwejġ kollha skont lan tar-rida tiegħu. Efesini 1:11. Il-ħwejġ kollha. Fil-providenza, fil-ħolqien, fis-salvazzjoni tagħna, f'kull qasam, f'kull aspett, kollox jagħmel skont lan jew skont l-intenzjoni tar-rieda tiegħu. Ekku. Pawlu jsemmi fil-tieni ittra l-Tessalonikin, jsemmi nies li ma laqgħux l-imħabba tal-verità biex isalvaw. U dispiċin notawija vera illi nies jibqaw imwebsa, jibqaw jirreżistu, jibqaw iwaqqaw għaċċajt l-Evanġelu ta' Kristu. U Pawlu qed jitkellem dwarhom qed jgħid dawn in-nies ma rċevewx l-imħabba tal-verità biex isalvaw. U għalhekk Alla jibgħatilhom tama kbira li tqarraq biex jemnu gidba, biex isir ġudizzju minn dawk kollha li ma jemnux l-verità, iżda ħadu pjaċir bil-ħażen. Iva ħajsir ġudizzju minn dawn in-nies. Ħajsir ġudizzju minnhom. Però jkompli jgħid imbagħad iżda. Iżda, dik hija parti mill-istorja. Hemm parti oħra tal-istorja. Iżda aħna għandna dejjem niżuħaj Alla għalikom ħuti maħbubin mill-mulej. Qed taraw x'qed jagħmel l-Apostol Pawlu. Qed ipenġina kontrast, stampa kontrastanti, abjad kontra l-iswed, l-iswed kontra l-abjad. Hemm nies li ċertament għad tkunu ġudikati għax websu li nfushom fil-ħażen. Imma wkoll hemm nies maħbubin mill-mulej għax Alla mill-bidu għażilkom għas-salvazzjoni. X'għaxqa, x'ġmiel, x'eċċellenza ta' mħabba lejna. Mill-bidu għażilkom mhux x'imkien matul it-triq, mill-bidu għażilkom għas-salvazzjoni permezz tat-taqdis tal-Ispirtu u bil-fidi fil-verità. Dak li diġà enfasizzajna, Alla wassalna biex nemnu f'ibnu Ġesu. U għaliex wassalx konna l-magħżulin tiegħu. Il-maħbubin tiegħu. Għal dan sejħilkom bl-Evanġelju tagħna biex tiksbu l-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu. Kristjan jgħod bħala l-iktar ħaġa prezzjuża l-fatt it-tama ħajja, it-tama li ma titbilx, ma tittebbax, ma tgħibx, tama riservata għaliha fis-smewiet. Il-Kristjan ma jħares li l-affarijiet tad-dinja, l-affarijiet tad-dinja huma għaddiena, qed jispiċċaw, qed jgħaddu. Ma l-Kristjan qed iwaħħal ħarstu lejn dik il-belt illi l-perit u l-bennejt tagħha Alla. Dik il-belt il-qaddisin qed jirtu. Ma min jagħmel id-differenza bejn dal-grupp u dal-grupp? Alla jagħmel id-differenza. Alla jagħmel id-differenza. Alla jaqla li xuħut minn taħt il-kundanna u jagħtihom li jgawdu dik ix-xirka dik il-ħbiberija miegħu mhux biss fi żmien imma wkoll fl-eternità. Il-pass li qralna Tony l-ewwel Pietru 2 għandna wkoll il-kuntrast miġjub li jekk ma tarax. Allura ma nafx jiena, bir-rispett kollu. Jekk ma tarax. Meta jitkellem dwar dawk li ma jemnux, dawk li ma jemnux, il-ġebla li rmew il-bennejja din saret ras ix-xewka u ġebla ta' tiġrif u blata ta' tfixkil skandlu ġifieri għal dawk li jġarfu jitkissru fil-kelma billi ma jemnuhiex. Għaliex ma jemnuhiex? Għal dan ukoll huma kienu ttestinati. Alla oġbu skont il-ġustizzja perfetta u infallibbli tiegħu. Illi ħallihom biex jieħdu il-kastig ġust għal dubietom. U minnu huwa jien, jew minnu huwa int li tindaħal lill-Alla.
Min aħna li ħana trab tal-art? Bħal ġob ikonna ngħidu qiegħed xoftejja ma' trab tal-art. Ma nitkellimx aktar. Dan huwa Alla sovran, Alla infinit. Alla lilin mill-ħsib tagħna. Pawlu jgħid kemm ma kbar il-ġudizzji tiegħu. Kemm huma traċċabbli il-traqat tiegħu. Alla urina xi ftit imma ċertament tidher. Il-fatt li hemm nies il huma destinati biex ma jemnux. Alla jħallihom fil-kundanna ġusta tagħhom. Imma intom ġens maħtur. Issa ħajaqleb għandna ħal-oħra. Iswed? Issa l-abjad. Imma intom differenti qed jgħid, intom differenti, intom hemm baħar jaqsam bejn dawk li huma destinati biex għat-tiġrif u għal-kundanna tagħna. Intom ġens maħtur. Saċerdozju rjali. Nazzjon qaddis, poplu miksub, poplu Alla kiseb, xtara għalih innifsu biex ixxandru t-tifita dak li sejħilkom id-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Min sejħilna? Alla l-missier sejħilna. Li kieku ma rċivejniex dik is-sejħa, konna nibqgħu fid-dlam, fil-kundanna, fil-miżerja tad-dub. Intom ġens maħtur, u ċoħe intom poplu mażul, il-poplu mażul tal-Alla. Minnu ma nafx, ma nafx, ma nafx. Alla jaf. Alla qed jgħid illi għandu poplu illi qiegħed jiġbdu lejh matul iż-żminijiet qiegħed isejħilhom. Jien ma nafx minnu. Naf jeżisti dal-poplu. U għalhekk intom u jien għandna nkunu impenjati biex inwasslu dal-Evanġelju li aħna stess irċevejna biex dawk li għadhom taħt il-madma tax-xitan u għadhom barra mis-saltna tal-Alla, dawk il-maħbubin tal-Alla wkoll jidħlu fis-saltna tal-Alla. Intom ġens mażul. Ġens mażul. Intom li fl-mod ma kontux poplu. Immissa sirtu l-poplu tal-Alla. Intom li qabel ma qlajtux ħniena, imma issa qlajtu ħniena. Maħbubin. Maħbubin minn min? Maħbubin minn Alla. Kompli jgħidilhom mela Alla darba issa ħna rċivejna ħniena tal-Alla. Ejjew noqogħdu attenti biex aħna bħala barranin u worba f'din id-dinja nżommu ruħna mix-xewqat tal-ġisem li huma fiġġlieda kontra r-ruħ. Alla issa qed ipoġġi programm differenti mill-bqija tad-dinja. Għal dawk li huma tiegħu il-ġens maħtur, il-maħbubin tiegħu, Alla jridhom li jgawdu dil-imħabba tal-Alla. Iridu li jwaslu għal ħadd ieħor. Forsi din it-tip ta' preżentazzjoni tal-Vanġelu forsi id-darras xi ftit. Id-darras però forsi għadek qatt ma rriflettejt tajjeb fuqha. Jew forsi għadek qed tisma' l-ewwel darba. Indaga, fittex, u tibda tara dal-kuntrast. Min għandu liben għandu l-ħajja, min m'għandux liben tal-Alla m'għandux il-ħajja. Jien kollu l-Bibja hekk titkellem. Il-mitlufin, is-salvati. In-naċ u l-mos. U l-naċ Ġesu jgħidilhom irtu s-saltna intom maħbubin minn missier. Is-saltna preparata likom minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Alla li jħobb il-bniedem mill-eternità u jħobbu sal-eternità. Il-sitwazzjoni hija prattikament bħal meta għandek salt ribelli, nies illi fettlilhom jixxewxu kontra s-sultan tagħhom. U s-sultan għalaqhom il-koll fil-ħabs u ddeċieda li italħom il-koll kemm huwa fuq il-forka u jagħtihom il-mewt. Ħaqhom, ċertament ħaqhom, irribellaw kontra awtorità leġittima u l-fatt li huma rribellaw ġabu kundanna fuq infushom. Però ma xi wħud jekk dan is-sultan jiddeċiedi illi ma xi wħud minnhom jagħtihom amnestija. Jaħfrilhom. U jibgħat il-messaġġier tiegħu u jiftaħ il-kanċell tal-ħabs jgħidulhom intom is-sultan ħareġ digriet illi intom liberi, tistgħu toħorġu intom ħielsa. Nistgħu ngħidu il dak is-sultan huwa ġust? Ċertament li le. Dak is-sultan kien ġust,
u baqa ġust. Il-differenzja din li ma xuħut oġbu jur ħnina. U dak huwa l-Vangel. Fil-Vangel iwaslinna fuq l-isfond tal-ġudizzju tal-Alla. Illi diġaw għammek qed iwaslinna tama. Alla qiegħed iħenn għal bniedem u qed jistieden il-bnedmin jiġu lajh. U allura rridu ngħidu lifa aħna trofej tal-ħnina tal-Alla. Mhux lilna u molejat glorja ma lill-ismek. Il-Kristjan jitgħallem aktar ma jimmatur, aktar ma jibda jirrealizza. Jibda jgħid illi l-glorja tas-salvazzjoni joħodha biss Alla waħdu. U aħna sempliċement riċevituri tal-lotja magnifiċenti tiegħu illi ħafrinna u qed jagħmilna ċittadini denji ta' smawiet. Amen.